Iżmin jaddi bħal ta' berqa. Il-jiem jisiru ġemat, il-ġemat jisiru xur, il-xur jisiru snin. Rreġiet għaddi t-sen uħra. U wasal dak iżmin fejn nidiflettu naraw fej wasalna u nħarsu daqxajn il-qoddim li jissena ġdida. U wasmin sabiħ fejn ikonna l-opportunità njiħdu pauza qasira mill impeni t u nil mal-qraba, l-ħbib, il mahbubin t Il-milietu l-ewel sena iġibu maħħom atmosfera ta' -fair uwa u kol fejn il-qalb tajba forsi tispikka aktar minn zmini tuħr ta' sena għal malta l-2017 kienet sena mimlija daq zbajda, pafna avvenimenti ta' importanza gbira. Il-sena bdiet bil-presidenza ta' pajizna tal-Konsil tal-Unjoni Europea, li baqa t-sejra għal-sitxur sħaħ. Grazja għad determinazzjoni professionalita u pen Malta urrit li kapaċi tilħa il-miri taħħa fl-interess tal ewropa u taċ taħħa. Min kejja li għana l stat-membru fl-Europa, il-Presidenza Maltija, n pjan ambizzjus li rifletti zminijiet li għetnaħxu fjom u kienet ta' success mill-bidu sal-axħar. Fil-bidu ta' ġunju u koll l-elezzjoni ġenerali, fej kena kampanja elettorali asira, pero mimlija tensjoni, u b maġoranza assoluta tal-poplu jirġa il-Partit Laburista biex imess il-pajis. Sodisfazzjon najt. L-2017 tibqa' unfakraw koll għal l-abolazzjoni ta' tariffi ta' roaming fl-Europa. Danki moment storiku għal ċittadini Ewropej li wasal biex jintemmu tariffi ta' roaming fl-Unjoni Ewropea għal telefonati bil-vuċi, SMS u data. Kontenta li pala membru ta' tim ta' negozjaturi dwar il leġislazzjoni ta' roaming, ent biex daħlu dawn il-regoli il ġodda li, li se jkunu ta' beneficju għal miljoni ta' konsumaturi madwar id-dinja. Iħidmatija' fil-Parlament Ewropew infirxet fuq diversi oqsma u settur differenti u l-ittama li din il-ħidma servit taġit u ta’jnuna għaċittadini kolla għat-tfal, għal-żaza, għal-studenti, għal-nisa urġil, għal-ħaddim, għal-ansjani, persuni b-dizabilita u għal-iċle, għanka l-animali. Sfortunatament, fl 2011 se tibqa imtebba bil-qtil ta' Daphne Karona Galizja li ħasat il-pajis. Kien episodju ħafna u lan asniston nistaw nimmaġinaw minn xiex għaddit il-familja ta fl-ument pal dan. Ninsab ċerta li l-Maltin kolla ta' rida tajba jixtiq u l sirġustizja Nixċiq li dan l-episodju għajn biex il-poplu taħna jimmatura aktar politikament. Il-femit politiċi differenti taħna mandom għatti ikunu raġuni ta' mibeda u tajir. F'ument ument pal dawn jridu nkduru l mħabba u laqda u ma' aktar b'saxħitom mill mibeda u mill ħdura Għalek, il-xewqa għal-2018 nara aktar bejnietna. Nixtieq li u dem lil xulxin anke meta ma naqblux. Nixtieq li nkunu poplu kapaċi li b b'mod matur u nirbħu l-argumenti bil raġuni u mhux bit-tiżbit u blajjat u bit tajir Is-sena l-ġdida nixtieq nibdiha bit-tama u bistennija pożittiva l futur. Ninsab ċerta li l-maġġoranza tal-poplu Malti huwa poplu ta' tajba u jixtieq laqda. B'dan iħsieb nawguralilkom u l-familji ta'kom il-militħini minn contentezza, serenità u sena ġdida mimli affer, prosperità fuq kollox saħħa.